Fl-aħħar analiżi tal-ekonomija Maltija, l-Aġenzija ta' Kreditu Morningstar DBRS tat ċertifikat A-High bi prospetti stabbli. F'rapport ippubblikat fi tmiem il-ġimgħa, l-Aġenzija Internazzjonali qalet li għalkemm is-sena l-oħra tkabbir ekonomiku kien wieħed moderat, xorta waħda baqa' b'saħħtu. F'dan il-kuntest semmiet tkabbir reali fil-prodott domestiku gross ta' 4% matul l-2025, xprunat mid-domanda domestika u esportazzjonijiet tas-servizzi. Qalet ukoll li skont il-Bank Ċentrali ta' Malta, il-prodott domestiku gross mistenni jiżdied bi 3.7% din is-sena u s-sena li ġejja, rata xprunata minn domanda domestika b'saħħitha. Qalet li l-konsum privat mistenni jkompli jissaħħaħ fis-snin li ġejjin frott suq tax-xogħol b'saħħtu u l-implementazzjoni ta' tax cuts għall familji bejn l-2026 u l-2028. Apparti minn hekk, identifikat il-qasam tat-turiżmu u s-servizzi bħala oqsma b'saħħithom. L-Aġenzija żiedet li tfixkil fil-qasam internazzjonali tal-enerġija żied ir-riskju għall-ekonomija Maltija minkejja r-rabta limitata mal-Lvant Nofsani. F'dan l-isfond semmiet il-prezzijiet globali tal-enerġija li qalet jaf ikunu fattura l-bilanċ fiskali tal-Gvern minħabba l-politika tiegħu li jissussidja l-prezzijiet tal-enerġija. Bl-istess raġunar argumentat li żieda fit-tul fil-prezzijiet globali tal-enerġija x'aktarx mhux se taffettwa l-konsum privat daqs pajjiżi oħra Ewropej. Madankollu qalet li dawn iż-żidiet fl-enerġija jaf jinġarru minn prezzijiet ogħla ta' ikel importat. Dwar id-deficit, DBRS Morningstar innotat kif dan niżel minn 4.4% tal-prodott domestiku gross fl-2023 għal 3% fl-2025. Skonta dan kien dovut l-aktar għaliex il-Gvern ġabar aktar taxxi dovuti lilu frott sforzi li saħħu l-effiċjenza tas-sistema ta' ġbir tat-taxxi. Xejra li qalet minna l-ekonomija tista' tkompli tibbenefika. Fil-fatt qalet li matul l-ewwel 9 xhur tal-2025 id-dħul mit-taxxa żdied b'9.3% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Qalet ukoll li skont il-Bank Ċentrali dan mistenni jkompli jinżel għal 2.8% fl-2026 u 2.4% fl-2027. Dwar id-dejn pubbliku, l-Aġenzija Internazzjonali qalet li dan huwa wieħed moderat u viċin dak ta' bosta pajjiżi fiż-żona euro. Madankollu qalet li n-natura tal-ekonomija Maltija, inkluż id-daqs żgħir tagħha, tagħmilha vulnerabbli għax-xokkijiet esterni. Dwar il-governanza jekk kunsidrat l-isforzi tal-awtoritajiet sabiex itejbu l-miżuri kontra l-ħasil ta' flus u finanzjar tat-terrorizmu li fissrithom bħala kruċjali għar-reputazzjoni tas-settur bankarju.